Wara xhur ta' stennija, it-tfittxija veru talent Malti Wawċi fl-aħħar waslu. Fit-Teatru Manwell il-lejla se jinżel is-separju fuq l-ewwel sensiela tal-programm Brillanti. Dan il-programm speċjali li se jixxandar fuq l-Istazzjon 1 huwa l-finali ta' din il-kompetizzjoni li preżentat lit-telespettaturi xita ta' talent mużikali fi vjaġġ emozjonali. Minn 200 applikazzjoni, issa baqa' biss il-5 finalisti. Se ikollna ir-red carpet, ħafna kurjużitajiet se jilbsu nies ma jilbsux, se jgħidulna, ħajibda infatti il-programm ħajibda fit-8 10 ftit wara l-aħbarijiet, u mbagħad jibda l-ispettaklu. Se ikollna anka special guest il-Karl B, interessanti kif anka ħanżewġu l-mużika elettronika mal-5 finalisti tagħna. Il-talent tal-5 finalisti ivarja. Fil-fatt Daniel Karwana idoq il-pjanu, Samuel Kutajjar idoq il-violin u Julian Spiteri idoq il-klarinett. Kristi Spiteri u Georg Zammit se jagħmlu użu mill-vuċi tagħhom bħala sopran u tenur rispettivament. Infetħu l-applikazzjonijiet għas-sensiela tas-sena li ġejja Brillanti Goes Dance. Kull min għandu talent fl-isfin japplika l-applikazzjonijiet huma b'xejn u kull ma jrid jagħmel jidħol fis-sit ta' Brillanti fuq il-Facebook jew inkella jċemplilna 9922-9011. Ir-rebbieħ tal-ewwel sensiela ta' Brillanti se jirbaħ 10,000 euro flimkien mal-opportunità li jdoq bħala solista ma' orkestra professjonali. Ir-rebbieħ tal-ewwel edizzjoni ta' Brillanti 2022 huwa